Francine Dalli, b'żewġa lit-Teddy Dalli. Għandha 5 tfal u semmithom kollha Take That, Robby, Gary, etc. etc. Hija mara normali, iżda b'qalb kbira li ħafna drabi ikollha bżonn tiftaħ qalba magħna. Hija dejjem xtaqet tinvesti f'karriera, imma qatt ma setet, għax kellha tieħseb il-familja u d-dar. U għalhekk nisimgħuha tgur, imma bis-saħħa tagħha qed nisimgħu l-pols tan-nisa Maltin u Awċin li forsi ma jistgħux iwasslu l-ħsibijiet tagħhom. Francine, ħallini mister għax ħadni bir-roba. Kemm tidher inkwetar? Ħallini mister minni ħsibni għaxxat. Bis-serjetà, kif għaxxata, x'għamilt? Iva, kif għaxxata? Kif x'għamilt? Mela ħati toqtejlek kollu s-sorodom, ħallini. Sibni għal rġajt ħriġ tgħidla. Għaddaħ ferda, jiena dejjem il-menopawza. Ta' fint? Ta' fint? U tibni li għadġajt ejla? Għatfall, ettej. Mela kont ħana għadin nom stużan. Għadġaj pregnant. Grazzi, grazzi, grazzi. Kif jena tajjeb, ma nix naġġan għadin dak il-martirju. Ma zomu għadda martirju, dak zmin sabiħ, Franzi, kulħat jgħajt. Barra, ma tefqani xejn, dajbe zmin sabiħ, xejn zmin sabiħ. Dara, ħan id-diskrivi li f'naqqa kienet il-bidġa da, lanqas nilħaqna mill-istess tal-pipi. Li ma nkunx diġa bnejt relazzjoni intima ma toilet ekka għax l-ewwel tliet xhur ma nitilqux minn taħt idejja. Issa bih, sabiħda. Ikun forsi għax kont kum naqra ma tiflaxxu. Dik innaqra, dik innaqra kont inkun ma niflaxxu ħallini xi dwar. Ara, ħan fehmi. Mela dan tibda tħoss toħħuxna. Saqajk ishom ġiex tankit tal-ħamsa werban. Nefħama kullimkien dwejja irrin kollu nik fitom maħażejna ġaħal hekk biex imbagħad jiġi dak it-tedi u jefqani. It-tedi r-raġel. It-tedi r-raġel għandi kien jiġi u jgħidli. Kemm qed narak sabiħa Francine, issa da mhux qżiż. Da mhux qżiż jiġi qgħod jgħidli hekk. Jgħidlek kemm qed narak sabiħa. Le, ma dak biex tħossok aħjar, tifhem biex inti tħares lej persun tek u tgħid ara kemm hi sabiħa. Aħna n-nisa l-verità nkunu rridu nkunu nafu. Sewwa, eh? Ma żomm waħda. Inti tifhem ukoll li da eżempju mur ġiwiġi fuqek jgħidlek ara kemm qed tidherkela kont hu pjaċirek. Issa dik storja oħra, dik storja oħra. Għankompli ngħidlek li qed ngħidlek għax għaddit lifni. U mbagħad jiġi l-mument ta' twelit. Xiġmi. Xiġmi. L-ewwel nies kuħadd joqgħod jgħidlek kif tara t-tarbija tinsa kollox. X'tinsa dak l-ġien? Dak l-ġien li tibda tħoss kollox ieħed saqajk miftuħin kulħadd għaddej u sejjer inti għajta fl-art u l-oħra fis-sema. Ajja tiġi tħoss kollox ieħed qed ngħidlek. Biex imbagħad jiġi t-tedi. Ta' biex ġieni. Fil-video kamera. Ebbe ġib il-video kamera, so parinta, mela da' parinta tamer. Ix nikkalma, nikkalma, mela da' għanna. Biex ikollu rikordi, għalfej t-tu iġi. Ux rikordi, rikordi, mela għanna għom nerġana, da' biex għom nerġana iġlu ġiħ kollu, jo noqdu naraw, he, nistinnum tal-familja, he, fil-salot, uniklu l-popcorn, noqdu najdu għara l-placenta, he, ġa, da' gozda, he. Le, ma ġi u gost, anzi, ma nistix li sfidnuni li, ma eni raġuna ma motiħor. Li kieku maħax il-video, mux xorta kon tisibru xaħġa. Issa dik storja. All right, unkomplu nitkellmu fuq dan il-proġett. Insomma, bat jiġi l-baby. Sewa? Jiġi l-baby ħafna biki u għalja, tverdi, insomma. U t-tedi, biex jifqak, jgħidlek, ismani. Jgħidlek jiltaqa' ma' nies u jgħidilhom ismani, il-baby tagħna l jbirek ma jqum xejn qabel kolli jabtik nulli. X'ma jqum xejn dak għax ma jisimgħux għax intamat. Jiena biżni ħossi fit-tarbija jew li sbaħ waħda smat. Kemm kif radi. Mela kollok it-tarbija u noħroġ ġirja noħroġ b'xi qadja jien. Inna nżel tal-pjazza, niltaqa' ma' sħabu tal-kadinina diġà ma nniżilhom ċara kif narru dajbaqbaq demmi li ma ngħidlekx u kif nara l-nardu l-kiesa. Jgħidli. Ala, Francine, meta ħajkollok il-baby, tam xi tfisserdik. Tam xi tfisserdik li nkun qed niħoxna. Nkun qed niqisni maħlis dik inħossuha aħna, qed tifhem, qed tifhem. Imma iktar ma tuwali, iktar jagħmlulek jaħta Francine. Allura ma jiena nafx inħoss għalhekk jien għalhekk ħadd il-qata' wadni li triet ara mela ma nerġax naqgħad innoqtużana le minna ma nerġax naqdi żgur.